Il-kap nazzjonalista Alex Borg reġa' ħada kontra l-Prim Ministru Robert Abela għaliex ħareġ minn Kastilja biex jindirizza l-folla fl-ewwel ta' Mejju fi sfond ta' ċelebrazzjonijiet ta' Jum il-Ħaddiem. Huwa mill-ġdid għamel dan f'attività politika tal-Partit Nazzjonalista f'Bormla e kif reġa' ddikjara li l-Prim Ministru ma jafx id-differenza bejn il-Berġa ta' Kastilja u ċ-Ċentru Nazzjonali tal-Partit Laburista fi Triq Mailand fil-Ħamrun. Araw propju ftit tas-sijatilu Prim Ministru li ħareġ minn Kastilja biex jindirizza attività tal-Partit Laburista. Għaliex għandna partit li ma jiddistingwix bejn partit u gvern. Ma jiddistingwix bejn Kastilja u Mailand. Sa dan it-tant fl-istess diskors huwa ddikjara li Malta Għawdex hija maqsuma f'diversi fazzjonijiet. Dikjarazzjoni li tkompli mal-passat tal-Partit Nazzjonalista li f'amministrazzjonijiet differenti qasmu lil pajjiżna f'għaxex differenti tas-soċjetà. Nixtieq inwassal messaġġ lil diversi fazzjonijiet madwar Malta Għawdex. Sa dan it-tant waqt l-istess attività tkellem id-deputat nazzjonalista Rajin Kallus, wieħed minn 8 deputati li mhux se jkunu qed jerġgħu jikkontestaw għall-elezzjoni ġenerali ta' 30 ta' Mejju li ġej. Waqt id-diskors tiegħu huwa tefa' botta ċara lil Roberta Mezzola. Alex Borg huwa żagħżugħ li jagħmel għażla. Flok Gawda Żożitu jew għażel li jibni l-karriera tiegħu jew għażel li ħalli Malta. Waqt din l-attività politika spikkaw id-diversi persuni mill-fazzjoni estremista tal-Partit Nazzjonalista li għadhom jiddominaw fiċ-ċirku intern ta' Alex Borg. Ewlen fosthom kien hemm l-eks Ministru Nazzjonalista Luis Gallia, l-eks Segretarju Ġenerali Paolo Borg Olivier u l-opinjonista tal-establishment ħatem Beppe Fenekadami Kevin Kassar li f'artiklu pubblikat fl-istess jum sejjaħ lill Prim Ministru Robert Abela bħala vili.